Gloria lil Mulej. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love. Il-lejla bħalma tgħidilna fis-Salmi 68 vers 12 fil-verżjoni bil-Malti u vers 11 fil-verżjoni bil-Ingliż. Tgħidlek il-mulej tal-kelma u ħafna nisa u dak li xamdruhom. U waħda minn dawk in-nisa hija f'River of Love illum hija id-djakna Ministru tal-Vanġelu ordnata taħt ordni apostolika u biblika Romina Magro. Għatu għacċabċipa, halleluja. Gloria lil Mulej. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Grazzi ta' dan il-privileġġ u tal-introduction vera, wow. Grazzi Ġesu. Mela, nilqakom, maħwa, għakom. Grazzi, nirringrazzja lil-Mulej, nirringrazzja ta' dan il-privileġġ li tani, nirringrazzja l-Pastor tal-privileġġ li sellifli għawek il-pulptu u nirringrazzja wkoll l-Spiritu Santu li id-download jali dan il-messaġġ biex nkun nista' naddih għal-poplu talla. Amen. Mela, nixtieq nibda b'salm l-ewwel, Psalm 23 u tistgħu tgħiduh miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-mijiet fejn nistrieħ joħodni, emmu jrejjaqni immexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet id-dlam ma nibżax mill-ħsara għax int miegħi il-ħatar u l-asluġ tiegħek iwensuni int tħejji mejda quddiem l-edewwa tiegħi u l-kalċi tiegħi tfawwarli miegħi jimxu t-tiba u l-ħnina il-jum kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Grazzi Mulej. Iva Mulej, Spiritu Santu nitolbok, halleluja, hu overenti Mulej qaddis, nitlob Mulej Ġesu li tiftaħ il-qlub u jiftaħ l-għajnejn u jiftaħ il-widnejn spirituali Mulej Ġesu u nitlob Mulej ħajkun dak li tidinti hekk kif is-sema jkun fuq dil-art għall-glorja tiegħek. Grazzi Ġesu. Mela aħwa, inti li hija tawwek. Hija tawwek għax weġibt is-sejħa. Il-mulej sejjaħlek u inti weġibt. Sejjaħlek biex, mhux biex issaħħan is-siġġu, imma biex twettaq il-pjan glorjuż tiegħu fuq ħajtek. Il-mulej għandu skop, għandu pjan. Skop jew pjan għal kull wieħed u waħda minna. U kull wieħed u waħda minna huwa differenti minn xulxin. Tiegħi ma jistax ikun bħal tiegħek. Tiegħek ma jistax ikun bħal dak jew bħal ieħor. Kulħadd differenti. Għax ta' kulħadd huwa uniku, kulħadd huwa speċjali għas-Salt Natalla u kulħadd huwa importanti għas-Salt Natalla. Issa, u kull persuna għandha l-libertà. Il-libertà li jekk trid twettaq il-pjan Talla jew le, għandha għażla. Għażla jew ħadd tkun obbedjenti lejn il-mulej billi tkun faithful lejn il-kelma Talla, timxi bil-fidi skont il-kelma Talla u ma tħalli lil ħadd min iwaqqafha mill-mixja u jew mill-iskop Talla. Jew inkella l-għażla l-oħra hija li tkun diżobbedjenti lejn il-kelma Talla. Tagħżel li ma tridx tobdi. Għalkemm taf li hemm miktub li tittiġħad lilek innifsek, terfa' salibek u timxi wara Ġesu, għażilt li tittamel dak li trid int, trid tagħmel dak li jaqbel lilek u l-ar tagħmel dak li jgħidlek ħaddieħor u mhux dak li jgħidlek il-mulej. Għażilt li trid toġob lill-bniedem u mhux il-mulej. Meta tagħżel din id-diżobbedjenza, ovvjament tkun qed tistieden konsegwenzi koroħ fuqek innifsek. Forsi għamilt xi ħaġa mingħajr ma qallek il-mulej. L-Ispiritu Talla u għamilta biex tirċievi l-applaws jew biex jgħidulek proset
jew biex toll minna li tittolli lilek innifsek. U l-mulej jgħidlek, min qallek? Abbattek jiena? Ikmandajtek? Ma tafx dak li hu qoli fajnejja. Ma tafx dak li hu qoli fajnejn il-bniedem huwa miskerraħ quddiem għajnejja jgħid il-mulej. Aħwa noqogħdu attenti li ma niftħu l-ebda xaq, mhux bib, xaq. Għaliex? Għax mingħajr ma tkun taf, tkun qed tintela, tkun qed tistieden, ix-xjaten, ikun ikel għax-xjaten meta tiftaħ xaq. Aħjar timtela bil-kelma talla milli u bil-biża talla milli tintela biex jaten ovvjament. Għaw Kristjani demonized għax ikunu fetħu xaq. Issa, mela smajna fuq preaches ta' nies faithful bħal David li oġab lill-Alla, smajna fuq Jacob, ġili smajna fuq Abram, ġili smajna fuq Esther. Pero rari nisimaw fuq nies fil-Bibja bħal Delilah. Mara, minni Delilah? Mara biskop ħażin bħal Jezebel. L-spiritu ta' Jezebel u spiritu ta' Delilah huma differenti. Jezebel hija controlling u manipulation. Delilah huwa spiritu li drains you, jajjik biex ineħħilek saħtek, biex jaqtalek qalbek mill-mixja tal-mulej li l-mulej Alla sejjaħlek biex tagħmel. Ħanaraw immorru fl-istorja ta' Delilah u Samsun. Din insibuha fit-Testament l-Antik li qiegħda fil-ktieb ta' l-imħalfin bejn il-kapitlu ta' 13 u 16. Mela hawnhekk naraw dan Samsun li ma kienx bniedem sinjur, iżda kien famuż għas-saħħa sopranaturali ġganteska tiegħu li ġejja minant il-mulej. Kien bniedem mażul minn Alla u midluk minn Alla. Il-mulej għażlu biex isalva lill-Iżraeliti mill-edewwa tagħhom li kienu il-Filistini. Dan mitwelid ġi dedikat lill-mulej li kellu ikun separat, maqtuħ għal-pjan Alla, kif semmejt li jkun maqtuħ biex jipproteġi lill-poplu Alla l-Iżrael. Li kellu wkoll li ma jmiss fuq kondizzjoni waħda li ma jinqatalux xaru. Kellu wkoll li ma jmiss prodott tal-għeneb bħall-imbit u kellu wkoll li jitbiet minn iġsma mejta, anka dawk tal-familjari biex iżomm lilu nnifsu nadif. Issa dan aħna qed nitkellmu ovvjament fit-Testament l-Antik. Bħal Samuel li ġie dedikat minn twelidu kien hemm ukoll Samuel, Samson u kien hemm Samuel li jgħidulhom Nazzri. Ġew iddedikati mit-twelid għall-mulej biex jaqdu lill-mulej f'ħajjithom. Issa aħna nafu li aħna qegħdin taħt it-Testament il-ġdid sewwa. Mela taħt it-Testament il-ġdid aħna ħanitqazzu bil-kelma Alla, nitwarbu minn affarijiet tad-dinja, minn affarijiet li ma jagħtux glorja lil Alla. Inġeddu moħħna kontinwament bil-kelma Alla, nimxu bil-fidi u mhux bil-ħass. Jew x'jaqbel lilna, jew x'naħsbu aħna, imma x'irid Alla. U nkunu hemmhekk set apart kompletament għall-mulej. Dan Samsun serva ħadem ġifieri bħala l-imħallef tal-Iżraeliti biex kifet li tilkom biex jipproteġihom mill-ladu tagħhom. Kellu saħħa tremenda, saħħa ġganteska li dan qatel il-jum u nsibuha fl-imħalfin 14:5. Samsun, u nikwota, Samsun niżel ma' missieru u ommu Timnar u raw ferħ tal-jum ġi jgħajjat leħ. Vers 6 jgħid, u l-ispirtu tal-mulej ġie bil-qawwa fuqu
U x'għamel ċartu bideħ stess. Dak iż-żmien fit-Testament l-Antik kien jinżel il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Illum l-Ispiritu Santu jammar fina. Grazzi mulej, aħna iktar privileġġati minn tat-Testament l-Antik. Iġġielet ukoll kontra il-Filistini qatel 1000 soldat. Kull ma uża dan, uża biss xedaq ta' ħmar. U jgħidlek fl-istess ktieb, chapter 15, vers 15, dan sab xedaq ta' ħmar u bih qatel 1000 raġel. Kisser ukoll il-gradi ta' belt, bib tal-belt, city gates. Li għedha miktuba chapter 16, vers 3. Samsum qam f'nofs tal-lejl qabad il-gradi, immaġinax il-gradi daqsiex dan, bis-saħħa tremenda tiegħu sopranaturali. Għalaħħom mill-istanek, qegħdhom fuq spaltu u tallaħħom fuq l-olja. Qed naraw hawnhekk, qed naraw raġel b'saħħa tremenda, saħħa kbira, mażul u midluk minn Alla. X'ġaralu? Kif spiċċa dan? Għax imbagħad spiċċa. Ġi tradut minn mara. Njana narawa fl-imħalfin 16 vers 4. Samsum ħabb mara li kien jisima Dilajla. Dilajla kienet marażinja, kella kuntatti mal-Filistini li huma kienu l-edewwa tal-Iżrael u ta' Samsum. Kienet mara wkoll gridi għal-flus. U ħanarawa wkoll vers 5. Il-prinċipijiet tal-Filistini kienu jaraw, kienu jinnotaw li Samsun diħel u ħireġ għand Dilajla. U darba fost l-oħrajn daħlu resqu lejn Dilajla u għalula żjel bih u wara biex jinil il-kobor u l-qawwa tiegħu. Ħalli norbtuh u nrażnuh. Ġifieri kxfilna s-sigreti ħalli neħilsu minnu dan ir-raġel. U aħna natuk 1100 shekel tal-fidda. Ġifieri daw kienu 5 shekel tal-fidda, pieces of silver. Ekwivalenti, mela, kellhom jagħtuha 5500 pieces of silver. Ekwivalenti għal dollaru, wow, this is powerful, 15 il-miljun dollaru, 15 il-miljun. Euro jiġu 13 miljun euro. Issa aħna nafu li l-flus essaċ mhumiex dnub, hija l-gridi, ir-rejba tal-flus hija dnub li ma tagħtix glorja lil Alla. Dilajla vers 6 għamlet l-ewwel attentat ma' Samsun. Qaltlu għejdli nitolbok biex inhi l-qawwa kbira tiegħek biex aħna biex tirtabat biex nrażnuk. Għaltlu kollox din biex nrażnuk. U Samson beda jgħaddija biżmien għal-bidu, beda jikdbila u għalila jekk torbotni b'seba' ħbula rotob u li huma għadhom ma nixfux u nsir bla saħħa u niġi bħal wieħed minnkom. U dik marret tgħid il-Filistini ġew u rabtuh kif qalu u ma ġralu xejn baqa' l-istess dan. U raġat saqsitu. Għaltlu għalila wieġiba d-darba, jekk torbtuni biħbula ġodda li qatt ma ntużaw insir bla saħħa u niġi bħalkom, kompla jgħid. U baqgħu għaddejjin hekk hija saqsih u jikdbilha għal 3 darbiet. Sa fl-aħħar Dilajla bi żgur twaqqgħu fin-nassa tiegħu, fin-nassa tagħha, sorry, tinsewx hemm ir-rejba tal-flus ukoll. Qaltlu, kif tista' tgħid li tħobbni? Qaltlu, kif tista' tgħid ġejju sejjer għandu tiġi tgħidli li tħobbni? 3 darbiet qaltlu li tħaqd bija. Qed naraw hawnhekk l-infurzar li trid tgħaddi tagħha jew xejn imġiba ħelwa imma qarrieqa fl-istess ħin u tbaxxi l-valur ta' ħaddieħor. Dak li kellu Samsun, is-sigriet li kellu Samsun kien biss bejn Alla u bejnu, biss, u bejn tlieta ma kien hemm sa fejn.
Imma din vers 16 jgħid imma tant dejqitu bi kliema ta' kuljum tiġri warah illi jgħidlek li iddejjaq sal-mewt Samsun. U dan minflok ħarab minna u dbiet minna x'għamel dan? Kixef is-sigriet, waqaf iżball. Għax ma suppost kellu jgħid dan is-sigriet u ħafna minna naqgħu fija da aħna il-mulej tina xi ħaġa u nikxfu s-sigriet, suppost ikun bejna u bejn il-mulej u nikxfu s-sigriet. Noqogħdu attenti, il-mulej tina l-erf u dexxerniment. Da żbalja għax kellu jaqfilha. Għalli l-almus ma jmiss qatt ma rasi għax jien Nazir, kif qedtilkom ġejt dedikat għal mulej minn ġu fommi. Jekk tqaxxar li rasi tmur lis-saħħa u l-qawwa. U di ġamlet bdiet iżjel bih biex twaslu fejn rideti, raqditu fuq il-kubteja, sejħet il-prinċipati ta' Filistini u dawk għatawlu xaru. Hemmhekk twarrab il-mulej minnu. Ma satax ikompli jużah. Imbagħad ovvjament qabduh il-Filistini, rabtuh bil-ktajjen, għamewh, ġara ħafna affarijiet, kien jgħid fit-tempju mal-Filistini, qabbad tifel żgħir, talab il-mulej biex jaħfirlu biex jarġa' ġiblu s-saħħa. Is-saħħa raġa' ġiet lura, imbotta il-kalonni u waqgħu miet u bil-Filistini bkollha, ġifieri dan imbagħad spiċċa dan il-bniedem. X'irrid nasala hawnhekk aħwa l-ispirtu ta' Dilajla għadu sallu il-ġurnata. Juża dal-ispirtu ta' Dilajla juża kemm bniedem tad-dinja kif ukoll Kristjan karnali, Kristjan li jkun fetaħ dak il-bib jew xaq ta' dnub u kun hemm l-insikurtà fih u fl-insikurtà dik il-persuna tkun insecured hemmhekk ikun hemm xaq għall-gburija, għall-kilba għall-flus, ejra, frua u eċetera, eċetera. Dan l-ispirtu jista' jidħol kemm f'raġel u kemm f'mara bħal l-ispirtu ta' Jezebel. U jkun viċin jew kollu relazzjoni dawn il-nies li kollhom relazzjoni man-nies talla, man-nies midluka, nies li għandhom skop għal Alla. Xogħlu ta' dan l-ispirtu ta' Dilajla huwa li jdejjaq il-poplu talla, jittradihom, jidrejnjhom bil-mod il-mod biex dawn jitbedu mill-mulej, jieqfu mill-intimità mal-mulej u once li wieħed jitbiet mill-mulej, aħna nafu li dan jaqta' qalbu u ma jasal qatt li jwettaq il-pjan u l-iskop tal-mulej. Għax jiġi bla saħħa, għax l-ispirtu tal-Dilajla tkun idrenjatu. U l-ispirtu tal-mulej hawnhekk qed titkellem. Inti bniedem talla, inti mara talla, li trid toġob il-mulej, li trid twettaq is-sejħa tal-mulej fuq ħajtek u trid twettaq il-pjan talla. Kun bold u iqfulu l-ispirtu ta' Dilajla. Run from that person. Itlob għaliha, itlob għal dik il-persuna. Dik li qed tuża l-għadu qed juża bl-ispirtu ta' Dilajla. Imma inti raġel talla u mara talla li saħħtek hija fil-mulej, kompli iggranfa mal-blata di unshakable bir-rock, kompli għattaħin intimu mal-mulej, kompli odos fil-kelma talla u kompli imxi it-triq id-dejqa, kompli u taqtax qalbek u tħalli l-ħadd minnu waqfek. Ħalli twettaq dak li l-mulej jridek twettaq. Għax ħafna huma msejħin iżda ftit huma mażulin. Allura ħankunu minn dawk il-mażulin. U tħalli l-ħadd min jintimidak, min idejqek u min jidrejnjak. Għax għada pitada kull wieħed u waħda minna
irridu nagħtu rendikont quddiem il-mulej. U jgħidilna x'għamilt fil-ħajja tiegħek. Ħlejt ħinek jew għamilt dak li għedlek jiena. Inti trid tagħti rendikont quddiem Alla tiegħek innifsek. Tox għalhekk meta qed timxi din il-ħajja f'din il-mixja Kristjana, tagħtix każ ħadd ieħor x'inhu jagħmel, għax ir-responsabilità hija tiegħek innifsek. Dak huwa responsabbli għalih innifsu. Inti kull wieħed u waħda minna aħna responsabbli tagħna nfusna. Responsabbli biex inwettqu il-pjan glorjuż li għandu il-mulej għalina fuq din il-ħajja. Għalhekk, run your race, deny yourself, pick up your cross and follow Jesus. Iġri t-tiġrija tiegħek, iġħad lilek innifsek, erfa' salibek u imxi wara Kristu. Itlob għall-erf, itlob għad-discerniment u itlob biex il-mulej jikxef il-erq tal-għadu minn fuq il-bjut. Għax intom, u ħanikwota 2 Peter 2:9, intom ġens maħtur, saċerdot jurjal, nazzjon qaddis, poplu miksub, biex ixxandru it-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-aġeb. Jekk ħatħalli l-ispirtu ta' Delajla jidrenjak, jillimitak, sakemm taqta' qalbek, spjegali kif ixxandar it-tifħir ta' dak li sejjaħlek. U inti Kristjan diżobbedjenti, karnali, li ġor spiritu ta' Delajla, l-ispiritu tal-mulej jgħidlek indem, għax il-mulej iċċanfar lil min iħobb. Indem, iqaf mill-kompromessi, iqaf fittex l-affarijiet tad-dinja, iqaf li trid tinoġob mal-bniedem u mhux lill-Alla, iqaf li dejjem trid tolli lilek innifsek u titfal ħaddieħor u tbaxxi l-valuri ta' ħaddieħor. Iqaf dejjaq il-ħaddieħor għax ma tiflaħx forsi taraħ kuntent. Iqaf imbotta l-limiti ta' persuna oħra naqra sakemm tidrenjah. Jiċċedi spiritualment u ma jibqgħux f'saħħithom u tneżżaw spiritualment. Iqaf għejr għal ħaddieħor li hu forsi b'saħħtu spiritualment. Għax dan kollu huwa fruwa. U l-mulej iżommok kontabli. L-imħallef ġust li jara kollox. Delajla bil-Hebrews bil-Lut ifisser dajjef, fibil. Huwa l-oppost totali, kontrarju ta' Samsun. Delajla minħabba d-djufija tagħha, l-insecurity tagħha, imxiet bil-erq tradiet lil Samsun li dawn suppost kienu lovers. Ara, il-erq ta' dan l-ispirtu. Ħanitkellmu naqra fuq il-fruwa, fuq il-vanity. Għax il-ħlejja kienu mamulin suġġetti għal-fruwa. Daw qed nikkwota f'Rumani 28. Tgħidilna li l-kreazzjoni suġġetta għal-fruwa, għal-vanità minn Adam. Din narawha f'Ġenesi. Meta Adam waqaf id-dnub, ma bdix il-kmand tal-mulej, sa il-mulej kull ma qabdu ma jikolx minn siġra waħda. Kull ma qabdux biex imur jissalla fuq is-salib, kamon. Ma jikolx għandu kellu dawk is-siġar kollha minn fejn, kollha ma minn siġra waħda. X'għamel, mar jikol minn dik li l-mulej qallu biex ma jikolx. U minn hemmhekk il-mulej seħet l-art minħabba wieħed. U din narawha f'Ġenesi 3 minn 17 sa 19. F'kelma waħda, il-perfezzjoni li ħalaq il-mulej ġiet mitlufa. Il-kreazzjoni kollha waqgħet mill-iskop oriġinali talla. Il-kreazzjoni fitxet dak li triti, l-abitanti fuq l-art, daru kontra xulxin, jgħiru għal xulxin, igidbu l-xulxin u joqtlu l-xulxin. Din hi mixejn ħlief fruwa, vanity. Din li mġiba nistennewha minn bniedem tad-dinja għax m'għandux il-mulej f'ħajtu. Ekklesjasti 1:2 jgħidilna fruwa fuq fruwat. Kollox fruwa, vanity of vanity.
Meta l-vanità tidħol f'persuna, fil-ħajja ta' persuna, din iġġib magħha gburija, ejra, tillimita l-ħaddieħor li jkun ġenwin biex tiderin. Tista' wkoll tkun strajf, ġlied li jwassal għal-vjolenza. Tista' tkun perikoluża. Proverbju 13:10. Il-ġlied jiġi biss mill-gburija, iżda l-erf qiegħed ma' dawk li jieħdu l-parir. Mela din tista' tkun ukoll antiċibil, ma tħobbx titgħallem it-tagħlim tal-mulej. Persuna konsmata bil-vanità hija persuna li ddawwar l-attenzjoni fuqha. Tinkwita bid-dera tagħha, inkollu s-saqsi, nider tajba, nider tajjeb. Tibda taħseb ukoll x'qed jgħidu n-nies fuqha, jew tibda tgħid kif onoraw lilhom u mhux lili. Tnaqqas il-valur tal-iktar importanti u tagħti l-importanza fuq affarijiet li mhumiex importanti. Il-kontra. Tfittex il-goals tagħha, tfittex l-għanijiet tagħha u tiftaħar bl-achievements tagħha u titfa' l-ħaddieħor bħala footstools tapit taħt saqajja. U jekk qed tinnutaw da kollox idur mal-jien, myself, me, I. Kollox jien. Din quddiem il-mulej hi mixejn ħlief idolatrija. This is idolatry. Naraw li rresaw l-waqa' fiha bniedem mażul, bniedem talla, bniedem midluk talla, waqa' fil-fruqa tad-dinja. Naraw li l-insecurity tiegħu waslitu għall-gburija. Jiffoka fuq innifsu u kien ukoll diżubbidjenti lejn il-mulej. Number 1, is-sekurità tagħna għandha tkun fi Kristu Ġesu u f'ħadd iżjed, f'Ġesu Kristu, fil-kelma talla. Number 2, il-focus tagħna m'għandix tkun kontinwament fuqna innifisna fuq l-affarijiet tal-art imma fuq l-affarijiet tas-sema u fuq l-affarijiet tas-saltna talla u naraw kif nippruvaw nispandu is-saltna tal-mulej. Number 3, li nkunu umli, ubbidjenti u sottomessi għar-Re tagħna għax Ġesu Kristu għax hu jixraqlu li jiġi nfaħħar u molli, ismu jiġi molli. Ġesu, kien Ġesu li rrestawra kollox lura permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu 2000 sena ilu. F'Rumanja 5:19 għax permezz ta' bniedem wieħed diżubbidjenti, tirreferi għall-Adam, ħafna saru midinbin minħabba wieħed. U bekk u b'obbedjenza ta' wieħed Ġesu ħafna saru ġusti, kreazzjoni ġdida, ġustifikati. Il-mewt ma tmissomx, ma tmissniex il-mewt, toktor il-grazzja talla fuqna. Imma ovvjament jirrikjedi minna li aħna nkunu obbedjenti lejn il-kelma talla. Ġesu jgħidilna jekk xi ħadd irid jiġi warajja, iċħat lilek innifsek u werfa salibek il-persekuzzjonijiet hawnhekk salib tiegħek ta' u ejja warajja qiegħda Luqa 9:23. Aħna poplu talla, poplu kreazzjoni ġdida, l-antik mar u issa daħal il-ġdid. L-ħsibijiet tad-dinja marru suppost jekk mewwit lilek innifsek u issa affarijiet tas-saltna talla. Nikwota wkoll Colossians 3, il-ħajja ġdida fi Kristu. U nibda minn vers 1, jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. Kristu qiegħed fuq il-lemmin ta' Alla, aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema u mhux ta' dawk tal-art għax intom mittu imma ħajjitkom hi moħbija flimkien ma' Kristu Ġesu. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena,
idolatrija, rejba. Minħabba dan tilħaq il-kolla talla li dawk li ma jobdux, li dawk u li id-diżubidjenti. Intom kontu timxu u kol meta kontu teħxu fihom, konna, meta ma kenniex il-mulej, meta ma konniex kristjani, konna f'daw l-affarijiet ta' dinja. Iżda issa intom u kol ħalli kollox il-kolla, passjoni, ħazen, da, gossiping, klim muxira, warbuħ minn fomkom. Tikdbux lil xuxin intom li suppost inżajtu l-bnidem qadim bil-lemil kollu tijaw u suppost il-bistu il-bnidem ġdid li jitġedded dejjem skont tixbija ta' min ħalqu u jikseb u jikber fil-erf. Fih memx Grik, memx Sqalli, memx Lut, memx Awċi, memx Barbaru. Il-sir iżda f'kollox Kristu u f'kulħadd, amen. Intom mażulin talla, l-qaddisin u l-maħbubin tiegħu ilbsu danu rridu nilbsu, ilbsu mela sentimenti taħnina, tiba, umiltaħ, ħlewwa, sabar, stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor aħfru xulxin bħalma l-mulej ħafer lilkom. Hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox jerġgħid ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni ħalli slim ta' Kristu jissaltam fi qlubkom. Dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed u ta' dan troddu ħajr lill-Alla ħalli l-bxara ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Għalmu bil-ferħ kollu u widbu lil xulxin b'salmi u n-nijiet u bana spiritwali u bratti l-ħajr. Kantaw fuq qalbkom in-nijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu għamlu kollox f'isem il-mulej u roddu ħajr lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Intom nisa miż-żewġa obdu lil żwieġkom imma jekk żwieġkom huwa ta' Ġesu. Amen. Kif għandu jkun il-mulej? Intom imbagħad anka jkun ma jkunx ta' Ġesu u titobdih xorta. Imma jekk jgħid din il-mara tiegħu jgħidilha jekk naraw il-pornografija titobdih. Mela l-unika mod fil-Bibja fejn il-mara tista' ma tobdix il-żewġa hija fejn iż-żewġa jitlobha biex tagħmel affarijiet li tmur kontra l-pija titobdi l-żewġa. Amen. Amen, I had to insert that. So, clarification. Nisa, skont il-kelma talla, kwalinkwa nisa. Ġawnek mux għet jgħidilom bis kristjani. Għet jgħidilom nisa, obdu l-żewġkom fil-mulej. Number one, jekk ikun tal-mulej, u anke jekk ma jkunx tal-mulej, l-unika mod, jekk mara miż-żewġa raġel li mux tal-mulej, number one, taflak inta ziltu. It-tieni, però inti xorta tittatih id-dmir ta' mara lil-żewġek u hu ma jistax waqfek milli timxi wara l-mulej. Ma jistax waqfek tiġi knisja, ma jistax waqfek titlob, ma jistax waqfek jixxandar il-kelma, però inti tittamel id-dmir tiegħek ta' mara miż-żewġa, la issa miż-żewġa miegħu. Jekk bat jaqleb bielek jew jitlaqlek jgħidlu jaw ciao God bless you, ma klib jiġi. Halleluja. Amma pija sakemm għadek miż-żewġa sew fi żwieġ qabel iż-żwieġ aw qabel Kristu jew fi Kristu trid tobdi lil żewġek dak huwa prinċipju fil-Bibja. Grazzi, Pastor. God bless you, sister. Grazzi tal-li intervjenejt u saħħaħt dan il-messaġġ. U intom imbagħad issa aħna wasalna għan-nisa. Ħobbu miż-żewġin, irġiel miż-żewġa, ħobbu in-nisa tagħkom u tkunux qibsa magħhom. Intom tfal, issimhom il-ġenituri tagħkom f'kollox għax dan hu li joġob lill-mulej. Intom missirijiet la ddejqux lil uliedkom għax inkella jistgħu jaqtaw qalbhom. Intom il-sira issimgħu f'kollox lil-sidien qed jgħid forsi għal minu employee qed jitkellem għall-employer għall-boss. Mela lil-boss inti għandek li tobdih. Mhux biss biex jarawkom huma u toġbu lilhom imma mill-qalb sempliċi tagħkom għax nibżgħu għax għandna l-biża' talla. Kull ma tagħmlu għamluh minn qalbkom bħalli kieku lil mulej u mhux lil bnedmin.
għax tafu li qatt tieħdu l-ħlas li ħejja b'wirt għalikom il-mulej. Aqdu lil Kristu Sidna kull min jagħmel id-deni jitħallas tad-deni. Infatti ħanamel pawża oħra, Romina, skużani. L-istess tal-boss. Inti ma jidlekx aqdu lil-boss tagħkom jekk Kristjan. Tittaqdu l-boss tagħkom la tħallaskom trid taqduh u tagħmlu dmirkom. Issa hekk il-boss tiegħek jgħidlek tagħmel xi ħaġa tmur kontra l-prinċipji ta' Kristu, hemmhekk biss ma tobdix il-boss. Fejn ma hemmhekk biss ma tobdix il-gvern. Hemmhekk biss ma tobdix il-żewġek jew lil-martek. Jekk tmur kontra l-kelma talla. Il-pija dak li huwa fuqek titobdih. Jista' jkun kulur differenti li tħobb inti, jista' jkun twemmin differenti minn tiegħek, imma sakemm jagħtem, sakemm huwa fuqek u inti taħtom, inti titobdi. Sew jekk hux mara lil żewġa, sew jekk hux persuna raġel u mara lil boss tagħha, u raġel ukoll għandu tmir tiegħu lej martu, jekk mhix tal-mulej huwa Kristjan, xorta jrid uħobba u jaqdija, ma jistax tħallih twaqfu milli timxi mal-mulej. Amen. Period. Hopefully clarified. Amen. Grazzi, Pastor. Thank you. U kull min jagħmel id-deni jitħallas tad-deni li jkun għamel għax Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd. Amen. Is-seltna talla mela qed narawha li mhijiex fid-dera ta' barra kif tidher bħala uman għax jgħidilna li hija ġiru wara r-riħ, imma fit-transformazzjoni interna ta' ġewwa għax il-mulej ma jħares lejn is-sura tal-bniedem għax fl-aħħar mill-aħħar għamilna kull wieħed u waħda minna. L-ewwel Pietru 3 minn vers 3 sa 4 jgħidlek it-tiżjin tagħkom m'għandux ikun tiżjin minn barra bħalma il-maxta tax-xar dandin tad-deb jew tlellix tal-biss, iżda ħajkun tiżjin minn ġewwa. Bniedem ta' ġewwa dak li ma jitħassarx, imżejjen bi spirtu ġwejjed taslim. Dan hu prezzjuż ħafna f'għajnejn il-mulej. 1 Timothy 2:9 nikkwota wkoll hawnhekk qed jgħid Pawlu jwissi li nilbsu ħwejjeġ ċira, ovvjament irridu nilbsu ħwejjeġ prudenti u bil-qis. Mhux b'xar mitfur jew deb ġawwar jew bil-biss jiswa l-flus kif qalu, imma kif jixraq billi juru tieba bl-opri. Hawnhekk speċi mhux l-importanza fajnejn il-mulej hija l-ġewwini tal-qalb li ġib is-saltna l-ewwel. Għax dak ta' barra it's all vanity, imma l-opri tajba jibqgħu għal dejjem u li jogħġbu lil Alla. Proverbji 31:30 jgħid il-ħlewwa, il-fruwa ġmiel, iżda mara li tibża mill-mulej id-dik li tkun infaħra. Raġel li jibża mill-mulej huwa dak li jiġi infaħħar. Għalhekk aħwa nkompli ngħid billi ma naqgħux f'dan il-qerq għax nkunu qed nitqarqu bina nfusna u ma nippruvawx nimpressjonaw bil-fruwa għax hija ġast riħ, vanity, u qudiem li mħallef ġust. U hawnhekk darba minnhom kont qiegħda bikwieti hekk u beda jiddownloadjali u jgħidli ikteb u beda jgħidli x'għandi nikteb. U ħani kwota għal mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna tiegħi. Ejdilhom li jien Alla qiegħed fuq it-tron u nara kollox, xejn mhu moħbi quddiem għajnejja. Ejdilhom li jien Alla li ħlaqt is-sema u l-art u naf x'hemm fil-ġewwini ta' kull qalb. Ejdilhom li inut li tinħeba wara tbissima, jien naf x'hemm f'qalbek u f'ħsiebek. Mettilkomx fil-kelma tiegħi, iċħad lilek innifsek u imxi warajja, jgħid il-mulej. Mettilkomx fi Ġwanni 14:23 li kull min iħobbni għandu jiġħad lilu nnifsu jimxi warajja u jagħmel dak li jrid li rrid jien, iħares klimi u missieri iħobbu u aħna niġu għandu u namru miegħu. Mela jekk verament tħobbni, għamel ir-rida tiegħi, jgħid il-mulej. Għaliex tfittex dak li jaqbel lilkom? Għaliex timxu skont il-loġika ta' moħħkom? Ma tafx li ħsibijiet tal-bniedem u wafruha? Mettilkomx jien
fi ktib ta' Proverbji 3:5, chapter 3, vers 5, it-tama fil-mulej b'qalbek kollha u fuq femtek u ħsibijietek la tafdax. Ma tafx li bil-fidri toġobni jgħid il-mulej. Il-influt 11:6, ħadd ma jista' joġob lil Alla mingħajr fidi jeħtieġ li jemmen li Alla hu u jħallas sewwa lil dawk li jfittxu joġbuh. Jekk qabbadtek xi ħaġa, għaliex tidħol fil-fond ta' ħsibijietek u fil-loġika ta' moħħok u saqsi jekk tagħmilx sens jew le u tiddubita? Fejn hi l-obbedjenza tiegħek lejja jgħid il-mulej? Mhux jien Alla li nista' kollox? Mhux jien l-alfa u l-omega l-bidu u tmiem? Mhux jien Alla li nista' kollox jgħid il-mulej? Għaliex tiddubitani? Ma tafx li min tiġbaħ meta tiddubitani? Tkun qed tiġbaħ mewġa ta' baħar imexxija mar-riħ u mqalba? Inti taf li jien ma nitaxxaqx bik meta tiddubitani u tiddiżonora il-kelma tiegħi jgħid il-mulej. Mhux bil-fidi qabel offri li sagrifiċċju aħjar minn ta' Kajin. Mhux bil-fidi Henok kien meħud biex ma jarax il-mewt. Mhux bil-fidi Noe lesta arka biex isalva l-daru li bija ikkundanna d-dinja u sar werriet tal-ħaq li jiġi bil-fidi. Mhux bil-fidi Abram daħal fl-art mingħajr ma kien jaf fejn sejjer u ammar fart tal-weda. Mhux bil-fidi Sera kellha l-qawwa li toħroġ tqila u wildet tarbija meta kienet imdaħla fi żmien għax emnet li wiet dak li wiet iżomm kelmtu. Mhux bil-fidi Abram offra lil Iżak ibnu waħdini li jien waqqaftu għax rajt l-obbedjenza tiegħu jgħid il-mulej. U hawnhekk mexxini l-Ispirtu biex nikkwota Revelation 3. Revelation 3. Dan jgħidlek l-ammen, ix-xut fidin, il-bidu tal-ħolqien talla. Jien naf l-opri tiegħek u naf li la inti kisaħ u lanqas ħum. Mhux li kont jew kisaħ jew sħum. Jien naqilek minn fommi għax intejt jiena qani, jiena stanejt u ma neħtġ xejn. U ma tafx li inti msejken u makus u fqir u qami u werri. Natik parir li tixtri minn għandi deb msoffi bin-nar biex tistana u l-biż bojot biex tilbes u biex ma jidirx l-lajb tal-era tiegħek. Li dawk kollha li nħobbhom jgħid il-mulej nċanfarhom u nwiddibhom. Tħeġġeġ mela u windem. Ara jien qiegħed fil-bib u nħabbat. Jekk xi ħadd jisma' leħni u jiftaħ il-bib, nidħol għandu, nikol miegħu u jikol miegħi. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod fuq it-tron tiegħi. Bħal marbaħt jien ukoll u qatt bil-qiegħda mal-missier fuq it-tron tiegħu. U min għandu widni ħajjisma' x'inhi jgħid l-Ispirtu tal-mulej. Dak huwa il-messaġġ aħwa. Kif indunajtu dan il-messaġġ mhuwiex għal poplu ta' barra, imma huwa messaġġ mit-tron tal-mulej għall-Knisja tal-mulej. U nixtieq nagħmel żewġ talbiet. L-ewwel talba għall-Knisja, l-congregation. Nixtieqkom li kollha kemm aħna nqumu bil-wifqa. Forsi wkoll il-praise and worship jagħmel xi naqra song. U nixtieq nillidja mill-Knisja għal din it-talba. Talba ta' ndima. Mulej, inti smajt dan il-messaġġ. Messaġġ tiegħek illum. U nirringrazzjak mulej. Grazzi Ġesu li inti ċanfar għax tħobbni. ċanfar għax ma tridniex li nintilef. Inti ċanfar mulej Ġesu għax tridni nkun in alignment miegħek. Aħfirli mulej ta' diżobbedjenza tiegħi. Irrid inħobbok, irrid nobdik, irrid inġiblek glorja fil-ħajja tiegħi. Irrid li nobod dak li inti tobod u rrid inħobb dak li inti tħobb. Nitolbok mulej għejni ħalli nqatta' ħin miegħek u mal fil-kelma tiegħek u li verament ħajti timxi skont kelmtek. Niċħad kull spiritu ta' dlamijiet f'isem Ġesu.
Għax jien tiegħek mixtri bid-dem ta' Ġesu Kristu u ħajkun dak li trid inti hekk kif is-sema ikun fuq din l-art fil-ħajja tiegħi għall-glorja tiegħek, Ġesu. Grazzi Ġesu. U jekk inti smajt dan il-messaġġ għall-ewwel darba u laqtek u tixtieq li verament tagħti glorja lil mulej fil-ħajja tiegħek, nitolbok biex tistieden il-Ġesu f'qalbek u kompli ejja ħalli titgħallem għax bismieħ tikber il-fidi. U nitolbok ukoll biex tgħid din it-talba miegħi, it-talba ta' salvazzjoni u ejda minn qalbek. Ejd mulej jiena nisqar li jien midneb u għandi bżonn il-grazzja tiegħek. Jien nemmen li Ġesu miet għad-dubiti u qam mill-mewt. Min qalbi mulej nitolbok maħfra u naħfir kull min weġġani. Ġesu, ejja f'qalbi u kun is-sid u s-salvatur tiegħi għax jien għandi bżonnok. Imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, għallimni u mexxini int biex nigglorifika lilek fil-ħajja tiegħi għall-glorja tiegħek. Grazzi Ġesu. Aħwa tal-YouTube, nirringrazzjakom li kontu magħna, nitlobkom biex tinaqdu magħna kull nhar terba' u kull nhar ta' sibt fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu. God bless you.